Il-komunità Nisranija madwar id-dinja fakret il-jum solenni tal-ġimgħa l-kbira, jum li fih id-devoti ifakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. L-insara Maltin għal sen oħra segwew it-tradizzjonijiet marbuta ma' dan il-jum. Il-ġimgħa filgħodu l-knejjes tagħna reġgħu kienu miżawda b'nies deħlin u ħerġin jagħmlu 7 visti li jibdew wara l-qudiesa ta' nhar ħamis ix-xirka magħrufa bħala l-ikla tal-mulej. Waqt il-qudies tal-ħamis is-sagrament tneħħa mill-art tal-prinċipali li tneżżam it-tiżjin tiegħu biex minn dak il-ħin l-attenzjoni daret kollha lejn dak li jissejjaħ is-sepulkru, altar sekondarju li jintrama apposta u jiżżejjen bi fjuri u xemat biex jilqa' fih is-sagrament. Wara din il-qudiesa kienu ħafna dawk li rħewla lejn diversi knejjes u kappelli madwar pajjiżna fejn qattaw ħin ta' adorazzjoni quddiem is-sepulkru tas-7 knejjes differenti. Net News mar l-Mdina fejn staqsa lil uħud minn dawk li kienu qegħdin jagħmlu dawn il-visti dwar xi jfisser għalihom dan iż-żmien tas-sena. Jfisser għalik dan iż-żmien tas-sena? Huwa ħsieb żmien ta' ħsieb niftakru fil-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu kemm bata għalina wkoll. Żmien ta' preparazzjoni, żmien ta' riflessjoni biex nerġgħu nqajmu l-karatteristi ta' Malta. Jfisser għalik dan iż-żmien tas-sena? Oh, very much. It's the l-offol ta' kollox, tas-salvazzjoni tagħna. Iktar żmien għażiż għalija għax ifakkarni fid-batijiet li Sidna Ġesu Kristu għamel biex inkun salva jien, apparti mill-umanità kollha. Żmien li aħna rridu nitlu naqra fuq xritna u naraw biex inqumu aħna wkollu barra l-fikolli. Matul dawn il-visti l-insara jfakru 7 episodji differenti mill-passjoni ta' Ġesu Kristu u l-mixja tiegħu lejn il-Kalvarju. Matul il-jum ħafna kienu wkoll dawk li żaru wiried varji li ttellaw minn dilettanti fl-ibliet u l-irħula tagħna. Waħda minn dawn il-wirijiet kienet dik imtella minn membri tal-Korp tal-Pulizija li fost l-oħrajn tinkludi xogħol ta' vestwarju li sar kollu minn karti, gazzetti u kartun, kif ukoll il-pitturi tal-melħ u wirja ta' vari. Għal-ħabta ta' 3 fil-knejjes saret il-funzjoni tal-adorazzjoni u l-bews tas-salib biex imbagħad aktar tard bdew ħerġin il-purċissjonijiet bil-vari tal-ġimgħa l-kbira.